Il-Partit Nazzjonalista kkonferma l-istorja ta' One News fejn ġie rrappurtat li ħassar l-attività ewlenija tiegħu tal-kampanja elettorali fil-jum tal-ħamis fuq ordni tal-establishment biex minflok jattendi u jappoġġja l-protesta organizzata minnhom. Fil-fatt fil-protesta mtella mill-Aqda Repubblika attendew id-deputati u saħansitra l-Kap Nazzjonalista. Propju fl-istess jum One News irrapporta kif deputati bħal Carola Kolina, Beppe Fenekadami u Marketni Sammut kienu l-kapurjuni li marru għand Greg biex jordnawlu jħassar l-attività ppjanata f'Santa Luċija fis-6:30 ta' filgħaxija l-istess ħin li ta' Repubblika sejħu l-protesta. Fil-fatt Bernard Grek ċeda mill-ewwel għalkemm iddejjaq għal fatt li l-Partit Nazzjonalista kien diġà beda jirriklama l-attività ta' Santa Luċija li spiċċa titħassar fuq ordni ta' Repubblika. Din l-attività ġiet imħassra baxx fejn tneħħa kollox biex jitatta l-fatt li tal-Partit Nazzjonalista ħassru l-attività fuq ordni tal-Aqda Repubblika. Sadan it-tant fil-protesta mtella minn Repubblika brabta mal-inkjesta Vitals li saret mill-Maġistrat Gabriella Vella u li għaddieta għand l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali propju fl-istessija li fetħu nomini għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju, attendew figuri ewlenin tal-establishment nazzjonalista fosthom Lorenz Gonzi, Luis Gallia, Paolo Borġ Olivier u Jason Azzoppardi. Fl-interventi li saru spikkaw ukoll diskorsi ta' mibeda fosthom fil-konfront tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, dan partikolarment mill-President tal-istess Aqda Vicky Encremona. Uħriġ ta' Mażetta imur jiddobba qara